Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Television Malta komplet isservi bħala notice board tal-Gvern u komplet tħalli barra diversi aħbarijiet ta' interess pubbliku. Fl-aħbarijiet ta' 8 tal-ħamis l-istazzjon pubbliku kompla bis-sensiela ta' servizzi mimlija intervisti u kommenti mal-Ministri jew uffiċjali tal-Gvern u qajla r-rapporta kemm lill-Oppożizzjoni u lanqas il-fehma tal-pubbliku in ġenerali. 56% tal-bulettin sħiħ tal-aħbarijiet fuq il-PBS kien kollu marbut ma' konferenzi tal-aħbarijiet li organizzaw il-membri tal-Kabinet. 2% biss tal-ħin kien rapportaġġ ta' dak li qal il-Partit Nazzjonalista. Fl-ewwel 5 servizzi tal-bulettin il-Kamra tal-Aħbarijiet irrapportat lill-Prim Ministru u żewġ Ministri. L-unika żewġ aħbarijiet li juru fehmiet opposti minn tal-Gvern kienu 35 sekonda għal konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista dwar is-sitwazzjoni ħażina fil-Qorti Għawdex u l-protesta tas-sajjida Skalin kontra l-Marina f'Witilgħin. Din l-aħbar għal PBS kienet timmerita biss 35 sekonda fl-aħħar tal-bulettin. Apparti dan il-PBS mara l-ebda valur fl-aħbar li skont sħarriġ tal-Kamra tal-Kummerċ hemm 42% tan-negozji li qalu li se jkollhom jollu il-prezzijiet minħabba żidiet fl-ispejjeż.